Fest oħra ta' solidarjetà propju fil-ġimgħa l-kbira maratona li matula grazzi għal poplu Malti u Awċi inġabret is-somma totali ta' 3,177,135 euro b'Risputin Kers, somma li hija waħda rekord. Ċifra li inġabret illum hija 3,177,000. Kiena ħabta ta' dissa tal-ġimgħa fil-ħodu x'jien bdiet il-maratona ta' Putin Kers. B'dawn id-donazzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi din l-għaqda tista' tagħti għajnuna lill-aktar pazjenti li jkollhom bżonn isifru l-Ingilterra l-kura kontra l-kanċer. Wa din il-maratona tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech li saħaq fuq l-importanza ta' Putin Kers għal pajjiżna. Tkellmet ukoll is-Sinjura Anne-Marie Grech li sostniet il-ħtieġa li kulħadd jibqa' jgħin lil din l-organizzazzjoni tant importanti. Il-maratona xandret fuq l-istazzjonijiet lokali kollha fosthom fuq Net Television. U issa din l-għaqda se tkun tista' tkompli taħdem fuq il-proġett li tħabbar fl-10 ta' Ġunju tal-2022 meta sar l-iffirmar mill-Fondazzjoni Putin Kers għax-xiri ta' proprjetà oħra għal pazjenti fiċ-ċentru ta' Londra. Dakinhar, il-President tal-għaqda Angel Kuxkiri u l-Kap Eżekuttiv Renny Zarafa iffirmaw uffiċjalment biex tinxtara din il-proprjetà li se tikkonsisti fi 23 appartament għall-użu b'xejn tal-pazjenti Maltin u Awċin u l-qraba tagħhom. Il-proġett fiċ-ċentru ta' Londra huwa stmat li se jiġi jiswa madwar 20 miljun sterlina sabiex jitlesta. Il-binja se tkun imsemmija għat-tabib Viktor Galvania. Intant, din il-ġimgħa wkoll saret il-mixja annwali b'Risputin Kers fejn kull parteċipant għamel donazzjoni lil Putinu.